Il-kumpanija Trelleborg Sealing Solutions se tinvesti mal-14 miljun euro fis-sentej li ġejjin biex l-operat tagħha ikun wieħed aktar nadif. Dan ġie nnotat waqt żjara għamel il-Prim Ministru Robert Abela lil din il-kumpanija fiż-żona industrijali ta' Ħalfar. Hawnhekk ġie spjegat li dan l-investiment addizzjonali se jsir f'makkinarju sostenibbli fl-industriji tal-bioteknoloġija, il-farmaceutika u s-semiconductors fost oħrajn. Din il-kumpanija qed tara wkoll espansjoni wara li rċiviet għajnuna mill-Malta Enterprise u l-Indis Malta. Dr. Abela żar iż-żona fejn qed jinbena l-ispazju addizzjonali u nnota kif f'dan il-post qed ikomplu jinħolqu karrieri ta' kwalità skont il-prijoritajiet il-ġodda li għandu l-pajjiż. F'din iż-żjara il-Prim Ministru sostna li l-qasam tal-manifattura kompla jissaħħaħ u jiddiversifika fuq sma ġodda li qed iwasslu għal karrieri aħjar għal uliedna fuq sma innovattivi par-robotika u l-inġinerija speċjalizzati. B'dan juri li l-ekonomija Maltija qed tiddiversifika anke permezz ta' għajnuna li l-Gvern joffri l dan il-qasam li jimpjega eluf ta' ħaddiema. Intqal kif il-manifattura istorja ta' suċċess għal pajjiżna għax qed taraf tinvesti fl-innovazzjoni u l-qalba ambjentali xprunata mill-bżulija tal-ħaddiema f'pajjiżna li llum jinsabu fit-tmun ta' dan l-investiment dret barrani. Il-Prim Ministru Robert Abela kellu wkoll diskussjoni mal-ħaddiema fejn ġie nnotat l-avvanz fil-karrieri ta' bosta ħaddiema fost dawn hemm Ryan Karabot żagħżugħ ta' 27 sena li llum imexxi tim ta' nies f'din il-kumpanija. L-iskola għandina ħafna u meta jien kont qed nitgħallem ċertu teorija, ix-xogħol offru li nitgħallem il-prattika wkoll ixfier dik kienet tajnuna ħafna biex naqqad il-ġob ta' teorija mal-prattika, ixfier dik kienet l-ikbar għajnuna li setgħu joffru l-MCAS bħala apprenticeship. L-inġinier Nile Borġ ukoll beda mal-istess kumpanija jaħdem fl-inġinerija u llum imexxi il-fabrika bħala General Manager. Malta hija bażi tajba ħafna, aħna fi fatti Trelleborg Malta hija waħda mill-ikbar fabbriki fil-gruppi kollha u dejjem nikbru. U issa ħabbarna l-aħħar investiment sentejn ilu u minn dak iż-żmien law il-fabrika tiela u bdejna nżidu l-impjegati minħabba din il-fabrika u Malta għandna klima tajba għall-industrija, għandna popolazzjoni titkellem l-Ingliż, edukata, gradwati u anka non-skilled labor tajjeb ħafna u minħabba fekk il-gruppi jafdaw fina biex inkomplu nkabru il-manifattura f'Malta u għet nħarġu dejjem il-qoddim u naħsbu ħajkonna anke aktar investimenti. Bħalissa il-kumpanija tħaddem kważi 600 ruħ f'Ħalfar u fil-Marsa u jistabbilita bħala ċentru ta' eċċellenza fil-manifattura u fil-qasam tar-riċerka u l-innovazzjoni. Waqt din iż-żjara il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri.